Getting things done, jgħid il-Ministru Ian Borg, żgur mhux il-każ f'dak li seħħ fil-proġett tal-Marsa. Biċċa minn triq li ġiet inawgurata pompa kbira imma spiċċat sfrondat b'riżultati li tfaċċat ħofra f'temp ta' ftit jiem minn dujnata t-tarmak. Kien is-sit netnews.com.mt li kixef dak li kien seħħ fil-flyover li ġiet inawgurata lejlet l-Indipendenza. Mhux biss ħofra li tfaċċat imma anke partijiet fejn hemm tarmak illi żgur għall-anqas meta s-suq jinħass difettus. L-aħbar żvelata minn dan l-istazzjon ħolqot kaos sħiħ fil-Ministeru ta' Ian Borg bil-kuntratturi torok jispiċċaw fil-mira ta' kritika qawwija. Dan il-proġett li qed isir taħt għajnejn Infrastructure Malta ifisser miljuni kbar ta' investiment mill-Unjoni Ewropea b'nies illi kkummentaw fuq il-midja soċjali jgħidu illi jistennew l-aqwa livell ta' xogħol għall flus illi qed jinħarġu. Sal-ġimgħa filgħodu il-Ministru ordna biex mal-ewwel jitneħħa kull sinjal li x-xogħol fit-triq ma sarx sew u għalhekk ġew mibgħuta ħaddiema f'parti mill-flyover biex jiksu l-ħofra li sfrondat. Fil-fatt waħda mill-karreġjati kienet magħluqa bollards tal-plastik. Sabiex inawgura din il-biċċa flyover, il-Gvern kien nefaq xejn anqas minn 40,000 euro għaċ-ċerimonja bombastika li jagħmel fejn inkrew tinet, siġġijiet, sistemi tal-audio u screens fil-waqt li fuq Facebook ġiet imxandra live iċ-ċerimonja kollha.